4 ta' Diċembru, San Ġwan Damasċenu, saċerdot u duttur tal-Knisja. Għex bejn wieħed u ieħor bejn is-snin 674 u 749. San Ġwan twieled f'Damasku, il-belt ewlenija tas-Sirja. Missieru li kien uffiċjal fid-Dipartiment tal-Finanzi tal-Belt ta' Damasku xtaq jagħti edukazzjoni tajba lill-ibnu u fdaħ f'idejn Patri Kozma. Taħt Patri Kozma iż-żagħżugħ għamel progress ġmielu kemm fix-xjenza reliġjuża u kemm fix-xjenzi profani. Meta l-insara tilfu l-kontroll ta' Damasku u l-Musulmani ħadu it-treġija tal-belt f'idejhom, missieru kompla jservi lill-Gvern Musulman u mifhum li Ġwanni laħaq flok missieru. Meta l-Musulmani bdew inaqqru id-drittijiet reliġjużi tal-insara, Ġwanni iddeċieda li jkun jaqbel aktar għar-ruħu u għal-ġid tal-komunità Nisranija li jirriżenja mill-post li kellu mal-gvern. U daħal fil-monasteru ta' San Saba ħdejn Ġerusalemm għal ħabta tas-sena 715 u sar saċerdot. Fis-sena 726 l-Imperatur tal-Lvant il-jum minn Iżawrija ikkundanna l-użu ta' xbijat reliġjużi mill-insara. San Ġwan mill-ewwel ħada kontra dan l-intħil minn gvern sekular b'materji reliġjużi u sostna l-insara kellhom kull dritt li jirrappreżentaw lil Ġesu, lil Madonna u lil qaddisin permezz ta' stampi u xbijat. Minħabba fekk Ġwanni ġibed fuqu il-korla tal-Imperatur u tas-suċċessur tiegħu Kostantinu Kopriminu. Ġwanni kiteb ħafna wkoll kontra ereżija oħra li kienu qed iħabbtu l-Knisja f'dawk iż-żminijiet. Fost il-kitbiet tiegħu insibu wkoll l-opri il-għajn tal-erf dwar l-ereżija, tifsir bir-reqqa tal-fidi Nisranija u bosta omiliji sbieħ fuq Marija l-Om ta' Alla. U kien teologu brillanti, poeta u kittieb mill-aqwa u oratur elokwenti, tant li qala l-isem ta' Krizosas, xmara tad-deb, u għal-aħħar wieħed fost is-Santi Padri Griegi. Miet fl-4 ta' Diċembru tas-sena 749. Il-kamra li fiha għex għadha ippreservata fil-monasteru tiegħu ħdejn Ġerusalemm. Il-Papa il-jum 13 iddikjarah duttur tal-Knisja fl-1890. San Ġwan Damasċenu huwa famuż għax iddefenda l-għarfien tal-Knisja dwar il-venerazzjoni ta' xbijat u spjega l-fidi tal-Knisja f'diversi kontroversi oħra. Għal aktar minn 30 sena huwa ikkombina ħajja ta' talb ma' dawn id-difiżi u l-kitbiet l-oħra tiegħu. Il-qdusija tiegħu esprimit ruha fit-tqejjid tat-talenti letterarji flimkien ma' dawk tal-predikazzjoni għas-servizz tal-mulej. Il-Kunċilju Ekumeniku ta' Niċea II tas-sena 887 fakkar it-talim ta' missirijiet il-Knisja dwar l-ikoni u l-aktar dwar it-talim ta' San Ġwan Damasċenu li tant iddefenda il-venerazzjoni lejn l-ikoni kontra il-kurrent tal-ikonoklasti li riedu jeqirdu iġbijat qaddisa. L-ikona skont dan it-talim fiha teoloġija jew aħjar titkellem dwar Alla ma' min iħares lejha bqima u fidi. L-ikona issir sagrament, sinjal li jidher ta' misteru. Il-qofor ta' dan il-misteru li jiġi rivelat fl-ikona u l-inkarnazzjoni tal-iben ta' Alla li iġbija qaddisa tirrappreżenta episodji mill-ħajja tiegħu jew mill-ħajja ta' qaddisin li intrabtu ma' Kristu b'mod speċjali. Ir-regola tad-deb tal-ikona hi x-xebħ perfett, identità
tal-ikona mal-persuna li tirrappreżenta, hekk li nistgħu insejħu l-ikona ritratt ta' qdusija. L-iskop tal-ikona hu li jdaħħal lil min iħares leha fis-sens ta' qima lejn il-misteru, imma wkoll li jgħinu fl-imitazzjoni tal-persuna qaddisa raffigurata. L-ikonografu ipitter l-ikona bi spirtu ta' talb u saw. Għandna l-eżempju ta' ikonografiku qaddis Russu, Sant Andrejl Rublev, awtur famuż tal-ikona tat-Trinità. Fl-ikona kollox jitkellem u hemm regoli ta' teknika, użu ta' kuluri u atteġġamenti ta' xbijat qaddisa li jiġu raffigurati. Fuq kollox l-ikona qatt ma għandha l-iskop li żżejjen il-post qaddis, imma pjuttost hi oġġett ta' qima fil-liturġija u tal privat tal-insara. Hawnhekk tinsab id-differenza radikali bejn ix-xbijat qaddisa fl-Orjent u l-arti sagra tagħna fl-Oċċidentali. Li ħafna drabi ħarisna aktar lejn l-aspett estetiku tar-raffigurazzjonijiet artistiċi tal-knejjes tagħna milli lejn l-aspett liturġiku, kataketiku u devozzjonali li għandu jkun il-bażi ta' kull raffigurazzjoni sagra. Biex wieħed japprezza l-ikona, irid jifhem li din ma ssirx biex inħarsu lejha u nammuraw iż-żbuħija u s-sena ta' min għamilha. Kull ikona trid twassal messaġġ, iġġibna wiċċ imwiċċ mal-misteru ta' Alla, napprezzawha kemm il-darba naqrawha b'għajnejn qalbna u nimmeditawha. Hija ktieb spiritwali. Eżempju, l-ikonografu li pinġa l-kurċifiss ta' San Damjan ħa l-ispirazzjoni tiegħu mill-Evanġelju ta' San Ġwan. U inti tħalli l-ikoni, is-santi jew l-istatwi ifakkruk li ruħ waħda għandek u li l-bżonnijiet ta' ruħek għandhom jiġu l-ewwel u qabel kollox fil-ħajja. Timmedita ta' spiss bl-użu ta' ikoni santi jew statwi kemm ħabbna il-mulej tant li sar bniedem bħalna u lejn l-aħħar ta' ħajtu bata biex ipatti qadnu bit-tagħna l-bnedmin. U tipprova tgħix fuq l-eżempju tal-mulej, tal-Madonna u tal-qaddisin li tagħhom tqim ix-xbijat. Talba. O mulej, bit-talim u l-eżempju ta' ħajtu, San Ġwan Damaxxenu urina li l-aktar xogħol importanti f'ħajjitna u li nieħdu ħsieb ruħna billi ninżġu ħajjitna faqda kontinwa miegħek. Għatina nitolbuk għat-talb tiegħu għalina li nużaw xbijat qaddisa bil-mod kif tixtieqna inti biex hekk naslu għal dik il-qdusija li trid tara fina. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.